Skont il-wedid. L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin isegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw din-l-Ewkaristija l-erba ta' wara l-ewwel ħadd ta' dan iż-żmien tar-Randan biex inkunu deni jkun jistħoqilna nitolbu l-Mulej jgħinna u jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan is-sakrifiċċju. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt u l-mewt ħarxa tas-salib Mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt lil ħallel niedem aħfer lilna wkoll Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib għajjat li kont bilanċ li jfisser laċ għas-salvazzjoni tal-irwieħ Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu btieba u ħnina Mulej, ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu il-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninve il-belt il-kbira u xandrilla li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninve kif qallu l-Mulej. Issa Ninve kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata miexi ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninve issir ħerba. In-nies ta' Ninve emmnu f'Alla, nedew sawma u libsu ixkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninve u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa biex kora u ntasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru u jgħidu f'Ninve: b'degriet tas-sultan u tal-kbarat tiegħu la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet ħadd m'għandu jduq xejn u la jirgħu u lanqas jixorbu ilma. U jinksew biex kejjer. Kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bideh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobih u jdur mill-kollha mixowla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu
kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina u Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassa ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Għax lilek ma joġbokx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Qalb maqsuma u sobina u Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jiena twajjeb u ħanin. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan il-nisel, irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlef is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax hi ġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwe għad iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Kemm għandna 3 siltiet mill-Bibja, dejjem mill-Bibja mhux hekk, li hum jaqblu preċiż ma' xulxejn. Minkejja li bejn silta u oħra hemm numru ta' snin mhux ħażin. Anki mijiet ta' 200, 300 sena, 400 sena. 400 sena. Siltiet li huma komplementari. X'jiġifieri komplementari? Waħda tkompli lill-oħra. Silta waħda issib twettieq fl-oħra. L-ewwel silta meħuda mill-ktieb tal-profeta Ġona. Infatti jekk edna qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Ġona kien profeta miż-żgħar, 12 profeta żgħar kien hemm, wieħed minnhom Ġona. It-tieni silta meħuda minn dak is-salm tan sabiħ, il-miżerere ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor, eccetera. Il-Vanġelu Ġesu
jagħti jittimbru, jwessa, ifisser il-ħsieb li hemm wara dawn l-ewwel żewġ qari li smajna. Ġesu jgħid iva dak li ġara f'Ġona u fis-Salm 51 il-Miserere jien nikkonfermah ngħid iva, ngħid sewwa. Ħanaraw bil-mod. Id-dnub hu tilgħażis id-dnub jagħmel ħsara fir-ruħ għax jaqtek minn Alla. Ngħidu la skala vertikali minn isfel għal fuq tinqata'. Ġesu jgħidlek fera maqtuwa mid-dirja. Ħatinxef mela. Id-dnub jaqtek. Imma jaqtek ukoll fuq skala, fuq pjan orizzontali ma' sħabek, ma' ħutek, mal-familjari tiegħek. Id-dnub jeżolak, iħawdek, jifxlek. Din hija realtà. Issa għax Alla ħanejn għandna poplu u dgerfex dal-poplu warrab lill-Alla. Ma rridx jaf bih. Imma x'Alla ħanejn il-dan il-poplu baqtlu bniedem li jgħallem il-profeti dak kien ix-xogħol tagħhom li jgħallmu. Avolja kważi kollha irċivew prezz qares taf tat-tagħlim tagħhom. Allura f'din il-ġrajja għandna poplu ta' Ninwe u bniedem Ġona, profeta. Allu mowr, Alla nebħu, mowr, ipritkalhom, tibżax, u għajdilhom jekk ma tbidlux ħajjitkom, Alla se jikkastigakom. Issa l-kliem huwa 40 jum ieħor sa numru 40 fl-iskrittura mhux preċiż 1, 2, 3, 4, 5. Ma ġifieri attenti għax fi żmien ċertu żmien iftħu għajnejkom. Narraħat smajna wkoll in-numru 40, Ġesu 40 ġurnata sajjem. Imma b'xorti tajba għaw s-sabiħ, dawn in-nies emmnu dejn is-sabiħa. Emmnu fil-messaġġ li waslilhom Ġona. Aħna ngħidu konverter, id-dowr, daru. Emmnu. U emmnu bil-fatti. Ara xtejt l-iskrittura, ara xtejt. Number 1. Bdew isumu. Nidew sawma, bdew isumu. Libsu ħwejjeġ ta' penitenza, ta' vjestu. Issa xkejjer, ma naf li l-kelma xkora preċiż, imma libsu ħwejjeġ li mhux komdu miegħek. U mill-kbir sa żgħir ta' iktar. Din l-aħbar ta' ħtieġa ta' bidla waslet għand is-sultan. U dan iddeċida wkoll x'jagħmel, ara x'jgħid x'ismajna. Qam minn fuq it-tron tiegħu. Interessanti, ta' interessanti. Neħħa minn fuqu il-mantel tiegħu, għamel bħal nies, inkesa biex kora, u żjed iktar minn daqshekk dak li għamilna bħal-lunt minn tijiem. Ara
il-fundament tal-Bibja fejnu. Intasab fuq l-irmiet. Intasab fuq sinjal ta' penitenza. U mhux biss, għax billi kien is-sultan, billi allura għal il-figura tal-eżempju għall-nies. Wow, dettal sabiħ, top, sabiħ, għalek l-iskrittura sabiħa, taf, għax tittaqraw tomoda, mux bħal l-ikel, ara xjajt, mux biss in-nies, interessanti, imma anke l-annimali, anke l-bejjem, anke l-merħliet li jiraw dawn ukoll hemm bżonn, sa ma jifhmu xejn u huma ħatja xejn. Imma biex il-karba tagħna quddiem Alla, il-karba ta' bidla, il-karba li hemm bżonn induru bil-ludi l-verb xuv, id-dowr, tkun sħiħa, tkun qawwija. Men anke dawn hemm bżonn li jerfgħu ftit magħna. U l-istorja tgħidilna, u hawnhekk għandna ħafna x'nitalmu, illi din il-penitenza, din il-karba nazzjonali, intoġbot laqaħħa Alla. U bikliem biex niftemu, għax min jikteb, min kiteb il-Bibja kiteb għannies biex jiftemu, għaw din l-expression. U bdilu, s-salla ma jibdilu b'xtaf, jiġifieri, imma biex nifmu wara, u bdilu Alla mid-deni li kien se jagħmel u ma għamlux. Mena dan ifisser li jittalb il-ftit ċaħda, għandek il-mobile qed jinkwetak, iċċaħħad minnu, sowm minnu, jew minn xi oġġett ieħor, jew minn xi persuna oħra, għandha qawwa quddiem Alla. Imbagħad għalhekk qedna, ara kemm jaqbel il-qari, ara kemm jaqbel. Imbagħad għalhekk qedna rripetejna qalb maqsuma u sobina, mena jekk jiena jiddispjaċini verament, qalb maqsuma mċarta, ma twarrabiex o Alla. Kemm qawwija dik il-frażi? Tilqaħħa, taċċetta. Għalhekk imbagħad issannejlek oħloq fija din il-kwalità ta' qalb safja, ġeddidni. Kemm hu sabiħ is-salm, kemm inkitbu tifsirijiet fuqha. Imbagħad jgħid is-sakrifiċċji taf x'inhu lil Alla il-qalb niedma, għax kollox minn qalbek joħroġ. Issa niġu għall-Vanġelu. Ġesu jikkonferma din l-istorja ta' Ġona. Jgħid iva. U semmi żewġ eżempji, imma l-ħin tagħna qasir wisq. Eżempju ta' dik ir-reġina li semmet bl-erf ta' Salamon ta' sħaba. U ġiet mob, tgħid l-iskrittura, mob bdebijiet u rigali biex tofrihom li Salamon, u meta semetu jitkellem qalet, attenti, ħatifmuni, ir-reġina ta' Saba qalet kemm hu xorteħ tajba dan il-poplu li għandu bniedem għaref Salamon bħal dan li jmexxih. Kemm hu xorteħ tajba x'insemmet ir-reġina lil Salamon u Ġesu jgħidilhom ngħidilkom hawnhekk hawn aqwa minn Salamon, aqwa minn Salamon. Imbagħad it-tieni eżempju l-istorja Ninwe. Ġesu jgħid in-nies jridu mirakli, jridu xi ħaġa kbira. U fakkarhom fin-nies ta' Ninwe. Għamlu bħalhom.
duru lejn Alla bil-qalb, ersqu lejh, jgħinkom, jagħtikom dak li għandkom bżonn, jikkonslakom. Ejjew ħut il-eżiż dan iż-żmien hekk sabiħ. Aħna li nhar il-Ħadd għamilna dik il-mixja tant qawwija wara l-feddej tagħna. Ejjew inkomplu u ma naqtgħux qalbna. Fiduċjużi kif qedna fis-Salm li meta aħna nersqu b'ġenwinità bil-qalb sabiħa safja, il-mulej jilqaħħa, jaċċetta u jagħtina l-għajnuniet li għandna bżonn. Inqumu bil-bifqa. Ħuti eżiż ma' Ġesu ejjew nintelqu fit-talb tagħna fih dan il-missier fiduċjuż li jismana għall-Knisja biex f'dan iż-żmien ta' penitenza tgħinna nresqu it-talb tagħna, nitolbu għal dawk is-saċerdoti li matul dan iż-żmien qegħdin iwasslu l-kelma tiegħek biex il-kelma tqanqal bidu ta' konversjoni, nitolbu għal Ruħ Merjen u Renu Buħaġar u Humbert Grek u l-familja biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu mulejja Alla tagħna f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan ixħed idejk fuqna biex nintmantnu bil-kelma tiegħek int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Mill-frott li inti tajtna mulej, aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek bħalma int tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqan għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niġġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej misser qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inta kull sena li l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu ħajja aħjar li bihom twildu
u hekk jitwaslu għal milja tal-grazzja. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda Addis. Ismewt. Addis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Addis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibatiħ għall-ħobs radlek il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tali dixxipli qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana int. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem u jieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Marien, Reno, Boħaġar, Humbert Grek u l-familjari. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijak il-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubiet nażda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Ngħidu fl-imkien ħaruf ta' Alla. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja, jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
jinġarra. Pennarija, pennarija, Ġesu. Għan id-dritt wara tibda l-bejt Fakkarkom hekk li nibdew mill-lum kull nhar terba f'dan is-santwarju l-erbat kollha tar-Randan ikun hawn l-eżerċizzi tar-Randan. Ikollna tnejn kull nhar ta' erba'. Waħda issa wara din il-qudiesa u oħra il-lejla wara il-qudiesa tas-6:30, ġifieri għas-7 ta' filgħaxija. Filgħodu tkun fid-9, filgħaxija fis-7. Nistednukom kulħadd jażel hekk il-ħin opportun għalih. Imma ejjew niddedikaw ftit mill-ħin tagħna biex nisimgħu l-kelma ta' Alla li hija l-kelma ta' Alla li jiġġeddidna u tagħtina ħajja ġdida. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu int qatt ma tieqaf titmagħna o Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek, għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tagħtina iġibilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej inroddu ħaj lil Alla. Il-ma